It-tħejjijiet għal-ftuħ tal-iskejjel jinsab fl-aqwa tagħhom fejn jittieħdu l-miżuri kollha biex it-tagħlim jingħata fil-klassi. Waqt żjara fl-iskola primarja tal-Imqabba News iltaqa' ma' Chris Attard fejn b'kollaborazzjoni mal-awtoritajiet tas-saħħa u s-supretendent tas-saħħa pubblika beda jagħmel eżerċizzju tas-sessjar tar-riskju fl-iskejjel. Li jkun hemm social distance ta' metru nofs bejn kull student li bejn l-alliema u l-istudent ikun hemm 2 metri, li jkun hemm directional stickers, ġifieri fit-taraġġ ikun hemm one flow, naraw li dawn l-affarijiet qegħdin jeżistu diġà fl-iskejjel ħalli jilqgħu għal meta jidħlu it-tfal nhar l-erba'. Is-Sur Attard spjegalna li wara li jsir l-eżerċizzju tas-sissjar tar-riskju f'kull skola madwar Malta u Għawdex jinħareġ rapport rispettiv ta' dak li jkun assessjat u tittieħed azzjoni f'każ li jkun hemm xi ħaġa mhux kif mixtieq. Is-Sur Attard spjega li fl-iskola se jsir aċċenn biex il-miżuri ta' prekawzjoni jittieħdu mhux biss fil-klassi iżda anke f'postijiet komuni. Fost oħrajn se jkun hemm imwaħħlin posters dwar prattiċi importanti fl-iskejjel fosthom il-ħasil tal-idejn l-ilbies tal-maskri u żamma tal-iġene. Intant, palma l-iskejjel se jkollhom jaddattaw l-operat tagħhom l-istess kellha tagħmel il-Koperattiva ta' Trasport ta' Tfal. Mis-sena skolastika li ġejja x-xufier se jnadda fil-van wara kull vjaġġ u kull proċess ta' tindif u fumigar jieħu madwar nofsija. Bħala proċess nibdew handles, pumi ta' twieqi għax hemm minnhom tfal ukoll xorta jippruvaw jiftħuhom. U mbagħad bħala sidini u hekk u arja tal-air condition l-iffungar tal-magna jiġifieri. Intant, iċ-chairperson tal-Koperattiva, Michael Grek, appella fuq l-importanza li l-ġenituri u dawk li jieħdu ħsieb it-tfal juru kooperazzjoni biex flimkien nassiguraw ambjent sigur għall-uliedna. Biex jikkooperaw mal-ġenituri, it-tfal ikunu lesti bil-maskra kull lesta mhix kif jasal il-van jilbes il-maskra t-tifel, ħalli kif jitilgħu kemm jista' jkun ma jitilfux ħin.